Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Malti Ian Borg attenda għall-laqgħa speċjali tal-Kunsill għall-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea li saret fi Kiev fl-Ukrajna. Hawnhekk u sostna li pajjiżna u kommess li jibqa' jagħti l-għajnuna u l-appoġġ lill-poplu Ukren. Il-Ministru Borg spjega kif Malta dejjem uriet biċ-ċar li lesta tappoġġja lill-Ukreni b'kull mezz possibbli fil-parametri kostituzzjonali tagħha. Malta għalkemm hija pajjiż militarment neutrali kundannat sa mill-ewwel ġurnata din il-gwerra. Hawnhekk il-Ministru Borg tenna li pajjiżna qed jaħdem dwar dan fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda waqt li għenet finanzjarjament fl-għajnuna umanitarja u mhux b'dik militari. Dan filwaqt li pajjiżna laqa Ukreni li ħarbu minn pajjiżhom minħabba din il-gwerra. F'din il-laqa Malta komplet turi l-appoġġ tagħha għall-kandidatura tal-Ukrajna fil-familja tal-Unjoni Ewropea.